This is Christmas, and what have you done? Is-sib tal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar fuq One Radio ingħata bidu għal maratona ta' xandir, bilan li nġabru fondi għat-tfal tal-Ursolini ta' Taslima. Din hija raba darba li One Radio organizza maratona bħal din fi żmien tal-miliet. Dan bilan li tinħoloq bissima fuq dawn it-tfal f'dan iż-żminijiet ta' festi. Bosta persuni ħadu l-opportunità li jżuru l-Kumpless One fejn setgħu jidħlu fl-istudios tar-radju u jsegwu din il-maratona ppreżentata minn Clifford Gallia. Magħhom ġabu xi oġġetti bħal ħwejjeġ, ġugarelli, frott u ikel, kif ukoll taw donazzjonijiet għal dawn it-tfal tal-Ursolini. Oħrajn taw id-donazzjoni tagħhom permezz ta' telefonati jew SMS. Waqt din il-maratona ta' 24 sija xandir taw is-sem tagħhom diversi personalitajiet popolari ta' One. X'in intemmed din il-maratona l-atmosfera kienet waħda ta' ferħ, ċelebrazzjoni u sodisfazzjon. Bil-preżentatur Clifford Gallia iħabbar li s-somma miġbura kienet dik ta' aktar minn 3,000 euro.